Fl-2024 ġew f'Malta 3.6 miljun turist li bejniethom nefqu aktar minn 3 biljun euro. Dawn huma ċifri rekord minn bdiet tinżamm l-istatistika dwar il-wasliet u l-infiq tat-turisti f'Malta. Mir-rapport ta' Deloitte ikkummissjonat mill-MHRA joħroġ l-nefqa totali ta' kull turist żdiedet għal kważi 142 euro kuljum. Anke l-okkupanza fi 3 kategoriji ta' lukandi baqgħet għolja. Fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra l-okkupanza fil-lukandi ta' 3 u 5 stilel żdiedet waqt li naqset bi ftit l-okkupanza fil-lukandi ta' 4 stilel. Ma' TVM News il-President tal-MHRA Tony Zara qal li s'issa l-kompetizzjoni ħarxa b'ħafna lukandi jinbnew u oħrajn jinfetħu mhux qed taffettwa r-rati tal-okkupanza u issa iżda kontra suq li wassal biex tant ikun hemm kompetizzjoni li ħadd ma jagħmel flus. Jekk jiena għandi ħanut li qed inbih kwalità ta' merċa u qiegħed sejjer tajjeb, jidher li nagħmel it-tieni ħanut biex nagħmel doppju dak li qed nagħmel illum. F'ħafna drabi ħanut wieħed ikun qed jaqla l-flus, meta jkun hemm żewġ taħwienet, it-tnejn ma jaqlawx il-flus. U noqogħdu attenti allura b'dil kwalità u l-kwantità li qed nagħmlu illi ma jispiċċawx bħal tal-ħwienet illi minn wieħed immorru għal tnejn u fejn konna qed naqalgħu il-flus minn wieħed issa qed nitilfu l-flus minn tnejn. Ma hekk qed jiġri. U x'qed jiġri hekk għalissa? Is-Sur Zara qal li l-effett ta' kompetizzjoni akbar fis-suq għadu mhux jinħass minħabba żmien li jittieħed sakemm il-kmamar tal-lukandi l-ġodda jkunu disponibbli. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Jim Borg ħeġġeġ lill-lokandiera u operaturi turistiċi oħra sabiex investu aktar fis-sostenibilità ambjentali f'sistemi msejsa fuq l-AI u fuq servizzi tal-ogħla kwalità sabiex jiżguraw futur aktar b'saħħtu għall-industrija tat-turiżmu, elenka l-indafa u l-infrastruttura bħala l-aktar prioritajiet immedjati tal-Gvern biex ikompli jsaħħaħ il-prodott turistiku. Il-kap eżekuttiv u ċ-chairman tal-MTA fakru li dawn ir-riżultati huma konsistenti mar-riżultati li tħabbru mill-MTA stess il-ġimgħa li għaddiet. Spjegaw li meta mqabbel mas-sena 2023, is-sena l-oħra t-turiżmu f'Malta kiber b'19.5% meta fl-Ewropa kiber biss b'5%. Qalu li studji bħal dawn jgħinu lill gvern ifassal settur turistiku li jkun pilastru sostenibbli għall-ekonomija.